Il-Gvern Malti għadu kompletament siket dwar rapport ta' da' internazzjonali li żvelat il-possibilità li l-ispazju tal-ajru ta' Malta qed jintuża traffikar tal-armi lejn il-Libja biksur tas sanzjonijiet tan-Nazzjonijiet Uniti. Dan joħroġ minn investigazzjoni tal-aqda mhux governattiva C4EDS li jikxef diversi titjiriet mit-Turkija lejn il-Libja billi għaddew minn fuq Malta. Ir-rapport jindika li fl-aħħar xhur mill-ispazju tal-ajru Malti ripetutament kienu u aktar xadhom qed jgħaddu diversi ajruplani waqt li operaw titjiriet suspettużi li aktar saħansitra kienu qed waslu l-armamenti lejn il-Libja biksur tas sanzjonijiet internazzjonali. Mir-riċerka li saret jirriżulta li l-grupp GASC ripetutament jikri ajruplani chartered mingħand kumpaniji li nstabu li kisru sanzjonijiet differenti tant li wħud minnhom saħansitra ġew blacklisted. Dan il-grupp uża l-ajruplani għal ammont mhux identifikat ta' titjiriet lejn il-Libja fosthom titjiriet mit-Turkija u fi żmien meta n-Nazzjonijiet Uniti kienet diġà imponiet diversi sanzjonijiet fuq dan il-pajjiż. Minkejja li mhux magħruf x'kien hemm abbord dawn it-titjiriet, jitqajmu diversi dubji u sospetti li dawn kienu intenzjonati biex jissupplixxu lil milizzji Libjani bl-armamenti. Wara li njora l-mistoqsijiet tagħna female lill-Ministeru tiegħu, Net News staqsa direttament lill-Ministru Carmelo Abela dwar din il-kwistjoni u qal li l-email ma rċivijiex minkejja li l-provi juru mod ieħor. L-email ma rċivejtix. Jiġifieri kieku rċivejt l-email kont inkun nista' nibgħat reazzjoni. Pressat mill-mistoqsijiet u qal li m'għandux informazzjoni dwar dan is-suġġett. Min-naħa tagħna m'għandna l-ebda tip ta' informazzjoni bħala Ministeru tal-Affarijiet Barranin dwar dak li qed jiġi allegat. Allura m'għandix kummenti iktar x'nagħmel. Net News bagħat ukoll mistoqsijiet lill-Ministeru tal-Intern.